Gerald Fenech li sejjaħ lilu nnifsu ġurnalist u jikteb u jingħad li rapporta fake news brabta mal-imxija tal-COVID-19 infex jattakka lill-Partit Laburista. Fuq kumment għal-kidba tiegħu stess għajjar lill-Laburisti ġrieden, żibel, ħmiġ u lowlives. Dan il-kumment ma derx iżjed wara kritika qawwija li jaffaċċja Gerald Fenech, iżda l-kidba bl-istampa tal-ġurdien baqgħet tidher. Fl-aħħar ġimgħat, Gerald Fenech kiteb ħafna dwar il-COVID-19 u kienu bosta li qisu l-kidbiet tiegħu bħala mod kif jipprova joħloq paniku u allarm. Fl-aħħar jiem anki semma li dawk li marru għall-festa ta' St. George Fawdex kellhom imorru jagħmlu test tal-virus, iżda dan ġie miċħud mill-awtoritajiet. Hekk ukoll ġew miċħuda rapporti mxandra fil-midja soċjali li fl-iskola primarja ta' Ħalqormi St. George hemm każ ta' coronavirus. Fl-aħħar jiem fuq il-midja soċjali daru wkoll numru ta' messaġġi li saħqu li Gerald Fenech kien qed jitlob il-flus biex in-nies jissieħbu fi grupp u jirċievu dik li sejjaħ bħala informazzjoni esklusiva minn għandu dwar l-imxija. Fuq il-Facebook tiegħu, Gerald Fenech stiden lin-nies jibatulu messaġġ privat għad-dettalji għall-inizjattivi tiegħu.